Il-Bank f'Taxbiex li kien fiċ-ċentru ta' diversi rapporti tal-FIU u allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus, il-Bank Pilatus se jispiċċa għal kollox. Żvelat dan il-Gazzetta The Sunday Times of Malta li tirrapporta li l-liċenzja tal-bank se tiġi rtirata b'mod definittiv it-tnejn. Il-Gazzetta tirrapporta li fuq talba tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji l-MFSA, il-Bank Ċentrali Ewropew it-tnejn se jikteb lid-diretturi tal-bank li l-liċenzja ġiet irtirata. Wieħed qatt irid jara x'se jsir mill-kontijiet li għadhom miftuħin fil-Bank Pilatus li skont rapporti jammontaw għal 20 ta' miljuni ta' euro. Di deċiżjoni tasal wara aktar minn 8 xhur minn meta ċ-Chairman tal-Bank tan nisel Iranjan Ali Sadr Hashemi-Nejad kien arrestat fl-Istati Uniti fuq akkużi li kiser is-sanzjonijiet tal-istess Stati Uniti fil-konfront tal-Iran, kif ukoll akkużat bi frodi bankarja. Iżda qabel dan il-bank kien fiċ-ċentru ta' kontroversja politika wara li s-sena li għaddiet sar magħruf li kien hemm diversi investigazzjonijiet u rapporti tal-FIU li kienu kixfu irregolaritajiet u evidenza ta' ħasil ta' flus sa mill-2016. Il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff ta' Prim Ministru Keith Schembri kienu fost il-persuni li semmew li għamlu tranzazzjonijiet ma' dan il-bank. Mod partikolari kien allegat li kien hemm flejjes ta' persuni mlaħqin u qrib tal-President tal-Azerbajġan li kienu qed jgħaddu minn dan il-bank. Issa l-kwistjoni ddur dwar kif se jsir il-proċess ta' likwidazzjoni. Sorsi li tkellmu ma' The Sunday Times qalu li l-biża' li flus li kienu ddepożitati u li kienu ġejjin minn attività kriminali jew korruzzjoni jerġgħu jispiċċaw għand minn poġġihom. Sa issa jidher li għadha ma saritx analiżi tad-depożiti u l-kontijiet miżmuma fil-Bank Pilatus. Dan il-proċess se involvi diversi entitajiet minn barra l-MFSA, fosthom l-FIU u l-Pulizija. Jista' jkun ukoll li jkun hemm awtoritajiet finanzjarji minn pajjiżi oħrajn li jista' jkollhom interess fuħut mill-assi li għandu il-Bank Pilatus.